Il-Malta Gaming Authority approvat l-ewwel applikazzjoni minn cruise liner li jrid jgħaddi il-lejl Malta, wara regoli ġodda li jippermettu li dawn jiftħu l-każinos tagħhom għal passiġġieri abbord waqt li jitrakkaw f'pajjiżna. L-applikazzjoni saret minn Crystal Cruises u l-vapur li se jagħmel lejl fil-port il-kbir huwa il-Crystal Serenity. Il-Valletta Cruise Port qalu li l-leġiżlazzjoni ġdida li qed tippermetti dan tagħmel iktar attrajenti l-portijiet ta' pajjiżna. Għalhekk esprimew sodisfazzjon għal din l-aħbar. Iċ-Chairman tal-Malta Gaming Authority, Joseph Kuxkiri, qal li l-awtorità hija impenjata li tissalvagwardja l-interessi tal-passiġġieri fuq il-vapur u anke tal-industrija f'Malta. Għalhekk dawn il-każinos iridu jaħdmu skont regoli definiti mill-awtorità. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera iddeskriva din l-aħbar bħala waħda eċitanti u konferma ta' kemm kien għaqli li jitħabbru dawn ir-regoli wara l-konsultazzjoni ma' dawk involuti. Il-cruise liner se jkunu jistgħu jiftħu l-każinos bejn is-6 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu b'miżata ta' €500 għal vapuri li jġorru inqas minn 1500 passiġġier u €1000 għal vapuri akbar. Madankollu l-vapuri ma jħallsu l-ebda miżata jekk jaqattaw il-lejl f'għawdex. B'hekk il-miżura hi maħsuba biex tagħti spinta kbira fit-turiżmu lejn il-Gżira Awċija.